Nimħabba li tatninanti hija mħabba impressjonanti. Kont għadni nibqa' nozza f'qalbi, dejjem kont f'talbek dejjem f'talbi. Int għandek 97 sena, inti rajt il-ħajja tagħna tifforma u timbena. Nibża li jasal żmien fejn inti tħallini għal li naf li minn hemm fuq ser tibqa' issegwini. Nitlob il-mulej li nibqa' ingawdik għax mara bħalek diffiċli ħafna biex tinsik. Fil-fond ta' qalbi hemm posta lik ma jieħdu ħadd il-weda l-intik għax lilek dejjem sibtek kif nista' ninsik. Meta kelli bżonnok naf li dejjem sibtek għax qatt ma mxejt magħhom u qatt ma ħallejt ħadd iżommok. Meta kelli momenti ħżiena inti dejjem ikkuntentajtni. Skużani ta' kemm il-darba qed li kemm inkwitajtni. Ħabba l-ħinijiet barra dejjem nipprova niskarta u ndawwar wieħed ġo karta. It-tobba jgħiduli ħanrid dawn il-karti għax nantek għall-issa ħadd tkun stabbli ma rridx naċċetta nan għaliex imratli. Naf li huwa naqra mument depressanti imma li għadek mana hija l-aktar ħaġa importanti. Fiż-żożija nibqa' niftakrek naf li inti dejjem għalija kellek post qalbek. Inti ħallejt li ġiżirana bħala tifkira imma l-iktar ħaġa importanti li inti ħabbejtni bekk inti mara kbira. Dan il-ftit spazju għalik irriservajt għax dejjem kont qalbek tajba u qatt ma moderajt. Meta kont taranna weġġa iktar minna int weġġajt. Meta rajtna naqtaw qalbna fakkartna li qalbek qatt ma qtajt. Meta rajtna niżlu fuq riġlejna jnuna lilna tajt. Meta kellna zaqna vojta inti lilna tmajt. Għamilt kollox mhux provajt bek fajti kollha lilek fdajt nan int kollox għalija sewwa smajt sewwa. Dan il-ftit spazju nofreħ lilna Anna Valentina. Aħna nafu Anna Valenta kienet mara vera ħanina. Ma tantx kienet tilma ħemma xorta kienet tagħmel li tifla. Jiġi min jiġi jaraħħa beħ kienet tifra. Toffrilu xi jkun magħhom fl-ikla ta' nofsinhar. Speċjalment l-erba' u l-ġimgħa kulħadd għandha kien jinġabar. Jien u kuġinu dak iż-żmien konna għadna żgħar u fissija kienet tgħidilna biex ma mmorrux lejn id-dar biex nibqgħu dejja għax ma kellha l-ħadd. Kienet toqgħod titqablilna tixxilna xi ġelat. Nannilek 4 snin ħallejna u lilek immissjajt il-bisima ta' wiċċek meta kont tgħidilna ċajt. Immissjajt li kollha konna ninġabru fis-salott. Immissjajt meta s-salib kont nara kitrot qabel il-5 posti rużarju kont tgħid 15 kull ġurnata. Nanna qadisa tagħna int kont mara vera xortjata għax ħadlek id-dawl tajnik mini xort kont tibissem u tferra. Kont tiftilna għajnejna meta tara xi ħadd minna jibbella għax il-ħajja li għextint kienet vera tqila. Tfal kellek 14 biex fl-aħħar kellek triq twila. Li nannu lil ma niftakrux ma naf li kien soldat. Raġel ta' disċiplina jerma bil-ħaxix biex jimla kull plazz. Kont missieri min qalbi ma noħroġkom qatt nispella li posti ħdejkom qiegħed irriservat. Dan il-ftit spazju għalik irriservajt għax dejjem kont qalbek tajba u qatt ma moderajt. Meta kont taranna weġġa iktar minna int weġġajt. Meta rajtna naqtaw qalbna fakkartna li qalbek qatt ma qtajt. Meta rajtna niżlu fuq riġlejna jnuna lilna tajt. Meta kellna zaqna vojta inti lilna tmajt. Għamilt kollox mhux provajt bek fajti kollha lilek fdajt nan int kollox għalija sewwa smajt sewwa smajt. Dejjem xtaqt illi sirt nafek, dejjem xtaqt li kont madwarek, dejjem xtaqt li tqajt miegħek u miegħek inqattajt. Dejjem hekk xtaqt imma lilek qatt ma rajt. Kien xtaqt gawdejtek kemm qara l-jum biss. Nixtieqek terġa' lura mill-aktar fiss. Sa ma nerġa' niltaqgħu ngħidlek biss li nħobbok u la nerġa' niltaqgħu ma' qalbi se nożok.